Il-kampanja Pink October Movember se terġa' tgħaqqad il-komunità b'sensiela ta' inizjattivi mmirati biex iqajmu iżjed kuxjenza dwar il-mart tal-kanċer, b'enfasi fuq 5 tipi li jaffettwaw kemm lin-nisa kif ukoll lill-irġiel. Waqt it-tnedija tal-kampanja fiċ-ċentru tal-Enemet f'Ħalaxa, Michelle Muscat, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, tenniet li l-kampanja li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 12-il sena qed tkompli ssaħħaħ l-għarfien biex aktar persuni jieħdu ħsieb saħħithom. Hawn ħabbret li fost l-attivitajiet ewlenin din is-sena se jkun hemm il-Pink October Bike Ride li se ssir il-ħadd 4 Ottubru mid-9 ta' filgħodu waqt li stiednet lil klabs tad-dilettanti tal-muturi u persuni individwali li għandhom mutur biex jipparteċipaw fl-inizjattiva li se tinvolvi diversi lokalitajiet qabel tintemm iż-żejtun. Importanti ħafna li nibqgħu għaddejjin b'dawn il-kampanji, b'dawn l-inizjattivi. Barra minn hekk imma inizjattiva bħal din mhux biss tqajjem kuxjenza, imma permezz tagħha nkunu qegħdin naħdmu biex inġabru flus għal proġett nazzjonali li ta' kull sena qiegħed itejjeb il-saħħa u l-ħajja tal-pazjent. Dak li jkun għaddej mill-ġerni tiegħu, mill-treatment li inti jkollok faċilitajiet jew servizzi li flimkien mas-servizz kollu li għad il-gvern li kollok da servizzi li komplementaw dak li qed jagħti tant tajjeb il-gvern, imbagħad hemmhekk nistgħu ngħidu li l-pazjenti tagħna għandhom mhux biss trattament b'xejn imma trattament tal-aqwa kwalità. Kevin Kirkop, chairperson tal-Enemed li sponsor ewlieni tal-attività, saħaq fuq il-ħtieġa li l-messaġġ jitwassal b'mod kontinwu għax il-kanċer m'għandux jitqies bħala kwistjoni li tikkonċerna biss lil min ikun qed ibati minnu. Min-naħa tagħha s-sindku taż-Żejtun Jonah Juice esprimiet is-sodisfazzjon li l-belt se jkollha rwol importanti fil-bike ride u assigurat li l-Kunsill se jagħmel minn kollox biex jilqa' lill-parteċipanti fit-tmiem ir-rotta. Aħna bħala Kunsill dejjem konna hemmhekk għal kawżi soċjali, kawżi ġusti. U naħseb jiena Marigold Foundation huwa punt fej il-soċjal dejjem tawh l-aspett tiegħu. U aħna bħala Kunsill qed nieħdu pjaċir li stidnuna biex inkunu parti minn din l-attività li ħassir f'4 Ottubru u barra minn hekk anki bħala komunità aħna aware tagħha dil-biċċa, però nixtiequ nkomplu nqajmu żied awareness. It-tnedija uffiċjali tal-kampanja Pink October Movember se ssir fit-30 ta' Settembru li ġej fil-Palazz ta' San Anton.